Ix-xita mhux talli ma ħassritx iċ-ċelebrazzjonijiet, anzi kompliet issaħħaħ l-għaqda fil-komunità Vendriża. Dan hekk kif waqt il-purċissjoni biex tfakkar is-sena ċentinarja tal-parroċċja ta' Santa Venera, l-istatwa titolari tal-lokalità ddaħlet tisken ġo daħla ta' garaxx biex ma ssirilix il-ħsara. Iżda kif jgħidu wara l-maltemp jiġi l-bnazzi u l-purċissjoni kompliet b'wiċċ il-ġid u Santa Venera finalment mill-ġdid iddaħlet fil-Knisja Parrokjali. Hemmhekk Net News ħal-kummenti ta' Mario Gallia mill-Kumitat Festi Esterni fejn qalinna li akkost ix-xita il-funzjoni baqgħet għaddejja b'ħidma kollettiva u għalinna wkoll se jiġri fit-tmiem is-sena ċentinarja. L-erbi hija l-festa żgħira tagħna tal-14 ta' Novembru li huwa t-translazzjoni tar-relikwijiet ta' Santa Venera meta Santa Venera saret il-padruna ta' Djoċesi ta' Ċereale fis-Sqallija u aħna nagħmlu dik li ngħidula l-festa tax-xitwa. Prattikament tiġi fit-tmiema il-festa ċentinarja is-sena l-oħra bdiet fl-14 ta' Novembru u tispiċċa fl-14 ta' Novembru ta' din is-sena. Tkellimna wkoll ma' membri ta' Soċjetà Filarmonika Santa Venera fejn qalulna dwar it-tħejjiet kemm għas-sena ċentinarja u kemm għas-snin li ġejjin. Bħala banda it-tħejjiet kienu enormi, vordieri f'Mejju li għadda tellajna akkademja mużika letterarja hawnhekk fil-Knisja Parrokjali għall-okkażjoni u llum ukoll daqqejna mal-vara sfortunatament kellna naqtaw daqsxejn ħesrem ħabba x-xita. Bħala soċjetà lantana li nħarsu l-qudiem huwa li għandna każin ġdid li għad fidlenna ħafna xogħol xisir fih u l-ambizzjoni tagħna hu li nirsistu ħafna u nagħmlu minn kollox bidel każin illestuh. Ma naqas ukoll il-kumment minn Stanley Azzoppardi mill-laqta tan-nhar 26 ta' Lulju fejn b'sodisfazzjon għalinna dwar ħidmithom. Tajna l-input tagħna illum fejn stajna minħabba l-maltemp biex sellimna l-patruna tagħna u kif ukoll iċċelebrajna flimkien mal-Vendriżi kollha din il-festa. Santa Venera mit-sena parroċċja u fil-kliem il-kappillan Du Moris Abela fost l-euferija tal-parroċċjani li kienu fuq it-Tsuntir brat il-ħajja dan il-jum u għatenna bosta drabi din il-frażi fix-xemx u x-xita Viva Santa Venera dejjem.